Aaron Zara, il-Pirjol tal-Kunvent tad-Dominikani fil-Birgu, l-ordni responsabbli minn din il-kappella. Illum nitolbu sabiex it-talb tagħna għal ħutna l-mejtin isaħħilna wkoll it-tama li aħna qed inqumu mill-imwiet bħal Kristu, ma' Kristu u bi Kristu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Nixtieq nirringrazzja ħafna lix-xirka ta' Sittna Marija u Minniket tal-Addolorata li jieħdu ħsieba l-Patrijiet Dominikani tal-Unzjata tal-Birgu. Nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-li tilqana hawnhekk illum dan il-maqdes li huwa wkoll l-istess ħin post ta' għażiż ta' difna tal-eżiż tagħna fjum il-mejtin kollha. Aħna imbirku l-oqbra tal-eżiż tagħna llum nafdawhom bħalma minna dejjem f'idejn il-ħnina ta' Alla. Ħuti il-ħajja hija għażiża u mhix ħaġa ta' ċajt. Jekk hemm jum li fih nitgħallmu kemm hija għażiża l-ħajja huwa llum. Għaliex illum niftakru li ħutna li qed jgħixu għal dejjem quddiem Alla kienu wkoll jgħixu fid-dinja bħalna. U ma nibżgħux mid-destin tagħna l-aħwa. Għax aħna fidejn tajbin. Fidejn Alla li jħobbna. Imma se nħalluh iħobbna. Aħna llum imma d-dover tagħna ta' mħabba ta' qima ta' devozzjoni lejn dawk li ħallewna huwa proprju li nafdawhom fidejn Alla.
fidejn l-er fil-ħniena l-imħabba tiegħu. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-lubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intrit li ibnek il-waħdini joħroġ rebbieħ fuq il-mewt u jitla s-sema. Aħti l-qaddija tiegħek ir-rebħa fuq din il-ħajja li tgħaddi biex għal dejjem iseħħilhom jaraw lilek il-ħallieq u l-feddej tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb wieġeb u qal: mhux li kien jiġi maħżuż fi ktieb jew b'xafra tal-ħadid u ċ-ċomp għal dejjem fil-blat jitnaqqax. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trap iqum. U wara li jintemm ġildi mingħajr laħmi nara l-Alla li jien narah ma' ġenbi. Il-kelma tal-mulej. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Flimkien qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawlu s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dim min għandi nitwerber. Flimkien nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej lila nfittex li nammar f'dar il-mulej il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej u mbakkar fit-tempju tiegħu. Flimkien nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħalin. Isma' mulej il-leħen tiegħi, meta ngħajjad ħenna lija u weġibni. Jien infittex il-wiċċek mulej, la taħbix wiċċek minni. Flimkien nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, it-tama ma tqarraqx bina, għaliex l-imħabba ta' Alla ssawbet fina permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Meta kien il-waqt u aħna konna għadna bla saħħa, Kristu miet għal dawk li kienu bla Alla. Wieħed bil-kemm imut għal bniedem ġust, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed tajjeb. Iżda Alla wera mħabbtu lejna meta Kristu miet għalina. Aħna ġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu bil-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla, tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbib miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa ksibna il-ħbiberija ma' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-rieda ta' missieri hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-lumbiet fl-aħħar jum.
il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: dak kollu li missieri jagħtini jiġi għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jiena inżilt mis-sema biex nagħmel mhux ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħatni. Issa r-rieda ta' min bagħatni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ir-rieda ta' missieri hija din li kull min jara l-iben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Kemm huma kliem ta' faraġġ dawn il-kliem li jgħid Ġesu fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan. Ikellimna ċar dwar ir-rieda ta' Alla. X'jrid Alla? Ir-rieda ta' min bagħatni jgħid hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Fuq min qed jitkellem Ġesu meta jgħid dak kollu li tani? Qed jitkellem fuqna, qed jitkellem fuqi u fuqek, qed jitkellem fuq il-mejtin eżistana. Aħna fil-Magħmudija l-aħwa sirna ta' Ġesu. San Pawl fl-Ittra Rumani bir-raġun jgħid: aħna l-insara sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej qegħdin fidejh. Fil-kapitlu 10 ta' San Ġwan, l-istess Vanġelu li qed naqraw dis-silta sabiħa minnu, jgħidu stess: ħadd ma jaħtafhom li minn idejja l-ħarief tiegħi, in-naċeżis tiegħi, jiena nagħti ħajti għalihom. Mela inti meta titlob għal mejtin eżis tiegħek, ftakar li qed tafdhom f'xi ħadd li qalilna ċaru tont li r-rieda ta' missieru hija din li ma jitlef li xejn ħanidwa lil ħadd minn dak kollu u minn dawk kollha li huma fdati fidejh. Iżda li nqajjimhom li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax aħna waqt li qed nagħmlu din it-tifkira solenni qegħdin ukoll inġeddu l-fidi tagħna fil-qawmien mill-imwiet. Aħna bir-raġun fix-xahar ta' Novembru nżuru l-oqbra tal-maħbubin tagħna, tal-eżis tagħna, tal-ħbieb tagħna. U nitolbu fejn aħna ħallejna dak li baqa' minnhom hawnhekk fuq l-art. Il-fidi tagħna tgħidilna li huma mhumiex it-trab u l-għadam li ħallew, imma huma qegħdin quddiem Alla. Imma aħna ta' bnedmin li aħna għandna bżonn post, spazju, imkien fejn jekk nistgħu, għax mhux kulħadd ikun jista', inżuru b'imħabba u devozzjoni u niftakru fl-imħabbiet li rċivejna u li xtaqna nagħtu f'ħajjitna. Illum ukoll nemmnu li l-imħabba tagħna m'għandix ħitan
l-imħabba tagħna tmur lil hemm mill-mewt u l-qabar. U għalhekk iltqajna llum hawnhekk. Għaliex din l-Ewkaristija hija wkoll att ta' mħabba. Illum din il-quddiesa jiena noffriha għall-mejtin kollha. Allura qis li din il-quddiesa hija wkoll għall-eżiż mejtin tiegħek. Għall-mejtin kollha, mod speċjali dawk il-mejtin li mietu dawn l-aħħar 12 xahar. Imma ħuti jew ukoll nitolbu f'tant mejtin madwar id-dinja, vittmi innoċenti tal-vjolenza, tal-gwerer. Iħsib tiegħi jmur ukoll għal dawk il-200 ruħ, 200 li mietu fl-arar terribli fi Spanja f'dawn il-jiem. Dawk ukoll ħuti nafdawhom fidejn ħina Alla. Tkun f'garaxx id-dar u hemm minnhom qiegħda qiegħed quddiem Alla bla avviż ta' xejn. Xi ħaġa li tallimna l-mewt l-aħwa hija aqqas tgħid tmur quddiem Alla ta' fuqek senduqek xejn. Il-Papa Franġisku jħobb jirrepeti xi ħaġa li kienet talmu n-nanna tiegħu jgħid. Kienet tgħidlu Jorge għax hekk kien jismu George. Tinsiex il-kefen m'għandux bwiet ikefnuk imma tista' ma jgħod xejn li jkollok. Allora ngħidu aħna x'se nieħu jien miegħi. Se tuħu miegħek dak li ġġor fil-qalb tiegħek l-aħwa. L-imħabba tiegħek dak. Dak il-bank temmek dak biss jissarraf l-aħwa ta'. Jista' mhux ikollok. Tgħid li jiena Sinjur dejn għandi dak ukoll ma tistax tirranġa. Imminti hemmhekk dak li għandek f'qalbek jissarraf żgur. Allura meta il-mulej jgħid kull min jara liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Qed jallimna li l-fidi mhux kwistjoni tal-moħħ l-ħwa, kwistjoni tal-qalb. Aħna ltqajna ma' Ġesu bil-mamudija bit-tagħlim li smajna, bl-eżempju tal-qaddisin, bl-imħabba li għandna għallhom Ġesu. Imma il-fidi tagħna hija l-imħabba li nnuru lil xulxejn. Kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont eri u libbistuni. U ngħidulu mulej fejn. Dak kollu li għamiltu ma' l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Għax dak huwa d-dialogu li se jkollna niltaqgħu miegħu. Aħna nitolbu għal ħutna mejtin, nitolbu li l-eżami li għaddew minnu wkoll. Kemm għamilna eżamijiet fil-ħajja, min għamel ħafna, min għamel ftit. Imqal l-eżami tal-karozza, dejjem eżamijiet. Dak tajt għaddejt, imma l-aqwa eżami tal-aħħar ta' ħabbejt inti il-poxmu tiegħek f'din il-ħajja. Issa l-mument li nerġa' naraw il-karta tal-eżami u nagħtu r-risposta tajba. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sniem. Ħuti nieqfu ftit fis-silenzju nitolbu għal ħutna l-mejtin niftakru fl-eżiż tagħna. Mod speċjali dawk li ħallewna f'dawn l-aħħar xhur, din l-aħħar sena. U nafdawhom quddiem il-ħnina tal-mulej.
Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għal qaddejja tiegħek il-mejtin eżistana biex tagħtihom il-premju tal-fidi tagħhom fi Kristu li biha oġbuk fuq din l-art bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Biħfeġġet għalina t-tama tal-qawmin għallena. Ek li aħna għatlim niktin għax nafu li għanna mutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajjoħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej il-ħajja ma tintemmx, imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art, titħejja lina mara l-dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġelu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, Maltajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti, smutu l-għala mimlija bil-glorja tiegħek, wasalna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, wasalna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull nusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex minn rahibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Jekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek u lej, nxarru bil-fer il-ħawmin tiegħek, nistennew s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U meċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna nina l-koll nitolbu, katililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnata, ikun li tritint kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma nafru li minnu għati għalina. La daħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apposti tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-la li tneħħi l-bejt tad-dinja għalina. Ħaruf tal-la li tneħħi l-bejt tad-dinja għalina. Ħaruf tal-la li tneħħi l-bejt tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm għaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistgħux titol dak is-saqaq tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun fil-fejn. Demm ta' Kristu Ħarsu għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Bitqarbina li għamilna mulej kattar lena fuq il-qaddejja tiegħek mejtin biex kif tajthom il-grazzja tal-Magħmudija hekk issa timlihom bilena għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla ta' kull faraġġ li btieba bla tarf ħalaq il-bniedem u bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet nissel it-tama tal-qawmin f'dawk li jemnu. Lilna li għadna hawn jaħfrilna dnubietna u jilqa' lil-mejtin kollha fid-dawl u slim. Jagħtina l-ħajja tal-għena bla tmiem ma' Kristu li nemnu li qam tas-sew mill-imwiet. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-kappella tax-Xirka tal-Kuluri li tinsab fiċ-ċimiterju ta' Marija Addolorata f'Raħal Ġdid. Kif rajna fit-tmiem il-quddiesa kif isir dejjem f'din il-festa l-Arċisqof bierek l-oqbra li jinsabu f'dan iċ-ċimiterju. Nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fis-sliem hekk ikun. Insellmilkom.